Politika għan-nies tfisser li l-ekonomija tkun qed taħdem għan-nies, fejn persuna taħdem tirsisti u tasal bil-kapaċitajiet tagħha. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li saritlu minn Kien Kutajjar. Ekonomija tan-nies u għan-nies tfisser ekonomija ġusta fejn kulħadd jista' jimxi l qudiem u min b'xi mod min b'xi mod weġġa' mhux fiżikament qed ngħidu metaforikament, u allura baqa' lura l-ekonomija għandha l-benefiċċji meħtieġa biex dak il-persuna jkun jista' jerġa' jintrefa' u jimxi l qudiem. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem ħoloq setturi varji sabiex in-negozjant ikun jista' jikber. Dan għaliex meta l-persuni jkollhom suċċess ikun hemm ukoll suċċess għal pajjiżna. Irridu nifhmu kien li aħna xogħolna huwa li nikkompetu bejnietna biex nagħmlu l-ġid f'pajjiżna. Nikkompetu bejnietna biex noħolqu x-xogħol. Nikkompetu bejnietna biex inkomplu nsaħħu isem pajjiżna. Din hija t-tip ta' kompetizzjoni li rrid nara bejn il-partiti, li rrid nara bejn il-politiċi. Dwar is-settur tal-kostruzzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan huwa settur li jinvolvi diversi ħaddiema. Għalhekk huwa neċessarju li l-kostruzzjoni tibqa' timxi l quddiem iżda ma jistax ikollna pajjiż li jispiċċa jikrih. Ma mingħajr ma aħna nwaqfu l-iżvilupp jiena rrid illi nagħti l-opportunità illi xorta jkun hawn ix-xogħol, xorta jkun hawn żvilupp, imma l-ewwel ħaġa ma tibqax tintilef art li hija tajba. L-ispazji miftuħin, l-art rurali tagħna li hija imprezzabbli. Dwar Carmelo Abela huwa qal li sal-lum għadu ma jemnux, fejn l-ewwel qal li ma jistax jiftakar li xied u issa qed jgħid li jiftakar. Quddiem dan kollu l-Prim Ministru Robert Abela għandu responsabilità li jieħu ħsieb isem pajjiżna, għalhekk l-inqas ħaġa li jista' jagħmel hija li jitolbu jirriżenja sakemm titlesta l-investigazzjoni għax dan kollu qed iħalli effett negattiv fuq reputazzjoni ta' pajjiżna. Dan huwa sintomatiku ta' Prim Ministru illi huwa dajjef, ta' Prim Ministru illi biex jipprova jiddefendi ruħu jattakka, dan huwa Prim Ministru illi ma għandux kontroll fuq id-deputati, fuq il-ministri tiegħu, dan huwa Prim Ministru illi jaf li għandu problema imma għal xi raġuni oħra ma jistax jieħu passi kif suppost. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-iżbilanċ fix-xandir tal-Istat e kif ix-xandir għandu l-obbligu li jiffunzjona għal ġid tal-Maltin kollha u jwassal l-aħbar kif inhi. Sfortunatament għandna xandir pubbliku illi huwa maħkum. Jiena determinat illi jekk ningħata l-fiduċja tal-poplu nkun Prim Ministru ta' dan il-pajjiż, nara li ssir riforma tassew onesta u ġusta fix-xandir pubbliku. Bernard Grech qal li l-anzjani llum għandhom valur kbir u għalhekk l-anzjan qatt għandu ħafna x'jista' jikkontribwixxi. Huwa semma fost oħrajn diversi servizzi għall-anzjani li daħħal Gvern Nazzjonalista e kif kien dejjem kommessa biex itejbilhom ħajjithom. Bernard Grech qal li huwa evidenti li l-clusters diġà qegħdin jaħdmu u għal il-Partit Nazzjonalista ppreżenta l-pjan tiegħu fil-qasam tal-enerġija u tat-turiżmu il-ħidma ma tiqafx hawn. Se nkunu qegħdin noħorġu iktar proposti, iktar policies f'setturi differenti. Żgur u mhux l-inqas fejn jidħol l-ambjent. Għalina l-ambjent huwa priorità assoluta. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jibqa' jaħdem politika li fiċ-ċentru tagħha hemm il-bniedem, ħidma li twassal sabiex kulħadd jgħix aħjar.